Sensejja issa lil Ivan Bartolo. Tikkundannawniex u ssejħuli traditur. Fid-dawl ta' dan kollu, la stajt noqgħod kwiet u lanqas stajt ma nagħmel xejn. U għax ftaħt ħalqi għax inħobb il-Partit Nazzjonalista, kont majjar traditur. Grazzi ħafna, hemmhekk il-Ivan Bartolo. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.